Fost inkwiet bejn gruppi ta' milizja fi Tripli, il-Gvern Libjan, appoġġjat minn Nazzjonijiet Magħquda, iddikjara stat ta' emerġenza. Il-ġlied fl-aħħar jum wassal għal mewt ta' iktar minn 40 persuna fil-waqt li mal-100 persuna oħra ndarbu. Intant qed jiġi rrappurtat li tul il-jum tal-Ħadd mal-400 priġunier ħarbu mill-ħabs Għajn Żara fin-nofsinhar tal-kapitali Tripli. Kelliema l-Pulizija Libjana ġie kwotat jgħid li l-gwardjani tal-ħabs li beżgħu għal ħajjithom wara rvelli mill-priġunieri fl-istess ħabs ma rnexxilhomx iżommu lil ħabsin milli jsibu triqithom il barra. Intqal li l-parti l-kbira ta' dawn il-priġunieri kienu jappoġġjaw lil Muammar Gaddafi. Fi stqarrija konġunta b'risposta għal ġlied l-inqala, Franza, l-Italja, r-Renju Unit u l-Istati Uniti qalu li l-attentati biex jiterrew l-awtoritajiet leġittimi Libjani u l-proċess politiku li għaddej huma inaċċettabbli. Intqal ukoll li l-gruppi armati involuti fil-ġlied għandhom iwaqfu kull azzjoni militari u issew lil dawk li qed jippruvaw jiddistabilizzaw il-pajjiż li se jinżammu responsabbli ta' jmilhom. Intant il-Koordinatriċi Umanitarja tan-Nazzjonijiet Magħquda fil-Libja, Maria Ribeiro, qalet li n-Nazzjonijiet Magħquda jikkundannaw il-vjolenza, partikolarment fid-dawl li familji fit-Tripli qed jgħixu fil-biża'. Vjolenza u bombardjar minn missili f'żoni ċivili waslu biex eluf ħarbu minn djarhom u waslu għal ħsarat f'faċilità medika. Is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres, permezz ta' kelliem tiegħu, sejjaħ lil partijiet kollha involuti biex iżommu mal-waqfien mill-ġlied miftiem u li l-uffiċjali tiegħu se jkomplu jaħdmu biex jintlaħaq ftehim politiku aċċettabbli biex ikun evitat li jintilfu iżjed ħajjiet u għall-benefiċċju tal-Libjani.